Bħala parti mill-proċess biex is-sistema edukattiva f'pajjiżna tkun waħda iżjed inklusiva, ser jiġi adottat programm li jgħin studenti żgħar biex isaħħu l-ħiliet tagħhom fil-qari u fil-kitba. Programm edukattiv bl-isem ta' Reading Recovery li permezz tiegħu l-għalliema ser jitħarġu biex jidentifikaw studenti li l-età tagħhom tvarja bejn is-6 u 7 snin u li għandhom problemi ta' letteratura bħal qari bażiku fl-ewwel snin tal-iskola. Permezz ta' dan il-programm l-għalliema se jingħataw taħriġ li bih ikunu jistgħu jidentifikaw lil dawn l-istudenti biex ikunu jistgħu jagħtuhom lezzjonijiet individwali għal diversi ġimgħat li jwassalhom biex isaħħu l-ħiliet tagħhom fil-vjaġġ edukattiv. Inizjattiva li tagħmel ċert li l-ebda student ma jitħalla jaqa' lura. Il-kap tal-Iskola Primarja taż-Żurrieq, waħda mill-iskejl li ser tgawdi minn dan il-programm, qal li dan il-pass ser wassal biex hekk kif jitħarġu l-għalliema l-istudenti jingħataw tagħlim infassal fuq il-bżonnijiet individwali tagħhom. L-ewwel se jiġu trenjati l-għalliema u l-komplementari tal-iskola biex imbagħad huma jservu lill-għalliema l-oħrajn, jgħallmu lill-għalliema l-oħrajn kif jimxu mat-tfal. Huma mbagħad se jimxu fuq bażi personali ma' dawk l-istudenti li jaqgħu lura fil-qari. Intant is-Sur Sammud żied jgħid li din hija opportunità ideali għall-istudenti li jkunu qed jaqgħu lura biex jimxu l qudiem fil-litterizmu. Dawk it-tfal li ma waslux sa 6 sena tagħhom li jaqraw ikunu kapaċi jaqraw, ikunu kapaċi jmexxu fil-litterizmu. Dak huwa l-għan ewlieni. Fi kliem is-Segretarju Permanenti fih dan il-Ministeru tal-Edukazzjoni, Dr. Frank Fabri, dan huwa pass ieħor lejn sistema edukattiva inklusiva mibnija fuq il-ħtiġijiet ta' kull student.